bunur kbir fuq Bay Breakfast. Qed naqta' nifsi. Kien ċans ħana nifs? Alright. Fuq il-linja magħna għandna il-Prim Ministru ta' Malta, Dr. Roberto Fiala. Hello. Bonġu! Bonġu. Bonġu. Kif intom? Jiena all right, inti? Tajjeb ħafna, l-lum ġurnata verament speċjali għalija. Rajna. Għaliex xrajtu għajdu l-istik. Jiena rajt dan jiena nifollow jak fuq social media u rajt dan il-ritrat ma' Naomi u xek. Ekku, jena nifollow jakom fuq il-radio regolarment, ta' kuljum. Is-serjetà. U jkolli niskarli fentakom. Għantuk il-ċabċiba ta' Bay Breakfast. Tumilu, kolla, guys, kolla. Għaliex jien xilkom tibdew l-ġurnata bit-tajjeb, lejja, manka meta kun xi ġurnata ftit problematika. Għat nisma' ftit lilkom fil-karozza u nibdew il-ġurnata bit-tajjeb. This has made... Insomma, l-lum għandna... Oh my God. Illum verament... Illum verament ġurnata speċjali għaliex lejliet il-Jum Internazzjonali dedikat għal persuni b'diżabilità. U flimkien ma' Naomi se nkunu għedin inqattaw il-ġurnata flimkien Naomi għandha 19 sena u verament istabdejna diskussjoni flimkien fil-karozza ta' tirrakkontali dwar ħajjita dwar x'tagħmel f'ħajjita verament impressjonat, però id-diżappuntat niftit issa għaliex qalt li bil-politika ma toġobin. Allura, għandi ġurnata jibsa, għamna ġurnata jibsa ħafna. U rrit nikkonvinċija illi l-politika hija sabiħa u bija tista' tagħmel ħafna ġid. Issa ħanibdew l-ewwel meeting tal-ġurnata ħan inauguraw proġett sostanzjali fil-Mosta. Mbagħad għandna ġurnata meetings u mbagħad se mmorru l-Parlament flimkien, u mbagħad għandna qudies flimkien, ġurnata twila ħafna. Mingħajr breaks. Mingħajr breaks, se tkun ġurnata impenjat imma deħlina għalija b'mod entużjast ħafna. Oh, nice. U Naomi qed isselmilkom ukoll. Hey, hello Naomi. Hi Naomi. Mela, jien għandi mistoqsija. Naqra differenti mis-suġġetti, ma bil-fors li tinsaqsijilek, jekk ma jimpurtax. Nkun naf inweġiba. Kont proud li ftaħna l-flyover, għamilna biċċa xogħol tajba jew le? Ħafna. Jekk ikollok xi ħaġa oħra li niġi jiena. Inħobb. Gburi bil-proġett infrastrutturali kollha fil-pajjiż, gburi wkoll b'mod ġenerali bil-ħidma li qegħdin nagħmlu ħidma impenjattiva imma nemmen li qed tħalli l-frott ukoll u n-nies qegħdin japprezzaw. Ministru, grazzi ħafna tal-kummenti u tal-ħin. Meta trid. Grazzi lilkom u ibqgħu ferħuna, ferħu lill-poplu kollu. Grazzi ħafna. Dini li donajdulek. Għaxet najdu għabdajni għamil bira. Tossiju, all the best. All the best. Awguri kbira lilkom il-familji kollha ta'. U lil Naomi wkoll. Yes, thank you very, very much.